tkompli tmur għallar is-saga tal-isptarijiet hekk kif issa l-Gvern spiċċa meddet mill-kumpanija li hu stess ilu 3 snin jiddefendi, kumpanija li ħadet mal-400 miljun mit-taxxi tal-Maltin u l-Awċin għal kuntratt dikjarat bħala frodista. U minkejja ħafna propaganda tal-Prim Ministru Robert Abela, kollox qed juri li l-Gvern għadu ma sabx tarf ta' din is-saga li daħħalna fiha stess. U sa dan it-tant il-poplu għadu ma ħax lanqas ċenteżmu wieħed mill-miljuni illi daħlu fil-but ta' Stewart għal kuntratt li l-qorti ddikjaratu bħala null. Issa, Stewart Healthcare qed jgħeddu li l-Gvern li lest jieħdu azzjoni legali kemm il-darba Robert Abela jibqa' dej b'dak li huma sejħu azzjoni irresponsabbli. Dan għaliex qed jgħidu li n-notifika ta' terminazzjoni għal kuntratt li għandhom tal-isptarijiet m'għandix bażi legali. Il-kumpanija qed tagħmilha ċara li dik li l-Gvern stejjaħ bħala step-in notice hija invalida u bla effett. Fi stqarrija Stewart qalet illi informat lill-Gvern li jekk se jibqa' dej b'din l-attitudni se titlob il-protezzjoni tal-korp tal-pulizija u se żżomm lill-Gvern stess responsabbli. Intant f'din l-istess tqarrija l-kumpanija qalet illi ħalset il-pagi li kienu dovuti lil ħaddiema għal dan ix-xahar. Fi kliem sempliċi dan ifisser illi wara l-kundanna tal-qorti u wara li s-sentenza tal-imħallef De Pasquale iddikjarat din il-kuntratt bħala null, il-Gvern xorta għadu qed jgħaddi l-flus xahar wara l-ieħor lil Stewart Healthcare.